Natikom merħba ħuti dal-għodu għaċ-ċelebrazzjoni tal-Qudiesa llum il-Knisja tilbes l-abjad għaliex qegħdin nagħmlu ċ-ċelebrazzjoni ta' tħabbira tal-mulej. Jiena jisimni Patrick Arms Piteri, nagħmel parti mill-Ordni Karmelitan Terezjan u bħalissa jiena konventwali Bormla. Ħalli nagħtu bidu għaċ-ċelebrazzjoni tal-Qudiesa ħuti billi nagħmlu flimkien qabel xejn is-sinjal tas-salib fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Ħuti ejjew narfu ħtijietna ħalli niċċelebraw kif jixraq dawn il-misteri qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bl-emil u billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġli u lill-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox. Jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewwiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, inroddulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema. Alla missier li tista' kollox. Mulej ben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla, ħaruf talla bin il-Missier, int li tneħħi dnubiet tad-dinja, ħenna lina, int li tneħħi dnubiet tad-dinja, ilqa it-talb tagħna, int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina, għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek l-ogħla Ġesu Kristu, mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla, inti ridt li l-verb tiegħek isir bniedem bħalna fil-ġuf ta' Marija Verġni. Atina l-grazzja biex aħna illi nistqarru illi l-feddej tagħna huwa Alla u bniedem nissieħbu wkoll fil-ħajja tiegħu ta' Alla. Dan aħna nitolbuh bibnek, Ġesu Kristu Sidna, u li hu Alla. U li miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qarim il-ktieb tal-profeta Iżajja. F'dak iż-żmien il-mulej is-sokta jkellem il-laħas u jgħidlu: Itlob sinjal għalik minant il-mulej Alla tiegħek, f'qiegħ l-art jew fl-għoli tas-smewwiet. U aħas wieġeb: ma nitlobx, ma rridx nittanta lill-mulej. U l-profeta wieġeb isimgħu mela dar David: mhux biżżejjed għalikom li tkiddu lill-bnedmin biex issa se tkiddu lill-Alla tiegħi? Għalhekk is-sinjali jagħtuhulkom Sidi stess. Arawha, ix-xebba issir omm u jkollha iben u issemmih Immanuel, għaliex Alla magħna. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek.
int ma titaxxaqx b'sagrifiċċji u offerti, imma widnejja inti ftaħtli, ma tlabtnix vittmi tal-ħruq u tat-tpattija, imbagħad jiena għedt hawn jien ġej flimkien. Hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Fil-bidu tal-ktieb hemm miktub fuqi li nagħmel ir-rieda tiegħek. Alla tiegħi dan joġobni l-liġi tiegħek ġewwa qalbi flimkien. Hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Xandart il-ġustizzja f'ġema kbira, xoftejja ma żammejthomx magħluqa, mulej dan inti tafu flimkien. Hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Ma ħbejtx f'qalbi l-ġustizzja tiegħek. Il-fedeltà u s-salvazzjoni tiegħek jien ħabbarthom. Ma ħbejtx it-tieba u l-fedeltà tiegħek lil-ġema kbira flimkien. Hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Qari mill-ittra lil-Lut. Ħuti ma jistax ikun li d-dem tal-gniedes u tal-mos ineħħi d-dnubiet. Għalhekk Kristu meta daħal fid-dinja qal sagrifiċċju u offerta int ma rridx, imma ġisem int ħejjejt għalija. Vittmi maħruqa u vittmi għad-dnubiet lilek moġbukx. Jien imbagħad għedt hawn jien ġejt biex nagħmel ir-rieda tiegħek o Alla, kif fil-ktieb hemm miktub fuqi. L-ewwel qal sagrifiċċji u offerti u vittmi maħruqa u vittmi għad-dnubiet la ridthom u lanqas oġbuk, għalkemm dawn titlobhom il-liġi. Imbagħad qal hawn jien ġejt biex nagħmel ir-rieda tiegħek. B'hekk Alla naħħa is-sagrifiċċju tal-ewwel biex qiegħed flokhom tat-tieni. Bis-saħħa ta' din ir-rieda aħna tqaddisna permezz tal-offerta tal-ġisem ta' Ġesu Kristu magħmula darba għal dejjem. Il-kelma tal-mulej. Il-verb ħal ġisem u għammar fostna u aħna rajna is-sebħ tiegħu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. Fis-sitt xahar Alla bagħat l-anġlu Gabriel f'belt tal-Galilija jisimha Nazaret għanċebba marsa raġel jismu Ġuseppi mid-dar ta' David. Dix-xebba kien jisimha Marija. L-anġlu daħal għandha u qalilha: Slim għalik mimlija bil-grazzja, il-mulej miegħek. Itħawdet ħafna għal dan il-kliem u bdiet taħseb bejna u bejn ruħha setet qatt tfisser din it-tislima. Iżda l-anġlu qalilha tibżax Marija għaliex inti sibt grazzja quddiem Alla. Ara inti ser tnissel fil-ġuf u jkollok iben u semmih Ġesu u jkun kbir u jkun jissejjaħ bin il-għoli. Il-mulej Alla jagħtih it-tron ta' David missieru u jsaltan għal dejjem fuq dar Ġakob u ma jkunx hemm tmiem għas-saltna tiegħu. Iżda Marija qalet lill-anġlu kif ikun dan la darba ma narafx raġel. Wieġeb l-anġlu qalilha: l-Ispirtu Santu jiġi fuqek u l-qawwa tal-għoli tixħet id-del tagħha fuqek. U għalhekk dak illi jitwilet minnek ikun qaddis u jissejjaħ bin Alla. Ara
il-qariba tiegħek Elizabetta fix-xjuħita hija wkoll nislet iben fil-ġuf u ġa għandha 6 xhur dik illi għalija kienu jgħidu illi ma jistax ikollha tfal għaliex għal Alla ma hemm xejn illi ma jistax isir. Imbagħad qalet Marija, ara, jiena l-qaddejja tal-mulej, ħajsir minni skont kelmtek. U l-anġlu telaq minn ħdeha. Din hija l-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Bit-talim tal-Evanġelju nitnatfu minnu biedna. Ħuti eżis. Żgur illi maħniex ser niskantaw bir-reazzjoni tax-xebba sempliċi Marija għad-dera tal-Anġlu Gabriel. Min jaf x'kienet tkun ir-reazzjoni tagħna li kieku kellu jidrinna anġlu taħbira bħal dik. Tantu hekk ħuti illi l-anġlu wara illi isellem lil Marija jgħidilha tibżax. Għaliex ħuti tibżax? Tibżax għaliex fil-messaġġ illi l-Anġlu Gabriel jagħti lil Marija kienet propju jistrieħ id-destin tiegħi u tiegħek u ta' kulħadd. Però ħuti il-Madonna għalkemm jew Marija għalkemm ma femitx kienet taf ċertu affarijiet. Kif ikun dan? Kif se jsir dan? Kif se nġib fil-ġuf tiegħi l-iben ta' Alla mingħajr ħidma ta' raġel? Il-Madonna kienet taf ċertu affarijiet bażiċi. Però ħuti hawnhekk naraw il-kobor tal-Madonna. Għaliex il-Madonna ħuti mingħajr preżunzjoni ta' xejn tissottometti ruħha għal dak li jrid Alla minnha. U dan allura ħuti għandu messaġġ profond għalina illi aħna fin-natura tagħna dejjem u akkosta kollox ġejna mrawma illi nfittxu ir-risposta għal kollox. Imqara għal dak illi aħna ma nifhmux jew li huwa oltre mill-intellett tagħna. Il-Madonna ħuti wieġbet bl-aqwa ħaġa. Għalkemm ma femitx, il-Madonna femet l-aktar ħaġa importanti illi aħna l-kol mhux li nifhmuha. Il-ħniena illi Alla l-imbierek għandu għalija u għalik u għal kulħadd. Il-faqar ta' dak illi bieħsar kollox, illi propju jitlob il-permess ta' ħlejqa minn tiegħu biex ikun jista' jiġi fid-dinja għas-salvazzjoni tiegħi u tiegħek. Dik il-imħabba ħuti. L-imħabba tissottometti ruħha għax min iħobb jobdi ħuti. U dak huwa li jitlob Alla l-imbierek minna l-koll. Illi nkunu umli biżżejjed. Illi nkunu nafu il-limitazzjonijiet tagħna. Ninfetħu għal Alla l-daqstant ħuti. Alla għandu l-pjanijiet tiegħu għal kull wieħed u kull waħda minna. Ħalli nfittxu li nitqarbu leh b'mod speċjali da' żmien imqaddes tar-Randan. Il-Madonna tgħinna f'dan il-mistier tagħna. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Dejjem ikun infaħħar. Issa ħuti billi llum hija solennità ħalli ngħidu flimkien il-kredu. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewwiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna u ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu u sar bniedem.
salbuha lina, bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuħ, u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza, u tela s-sema, u qiegħed fuq il-lemin tal-missier, u għandu jerġa' jiġi fil-glorja sabiex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin, u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja, u li ġej mill-missieru mill-liben, u li jum mweġġaħ fl-imkien mal-missieru mal-liben, u li tkellem fomm il-profeti. U fi knisja waħda, qaddisa, kattolika u apostolika, nistqar mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet, u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ħuti eżiż, Alla wettaq il-wedit tiegħu lill-profeti meta bagħat lill-Ibnu Ġesu bħala l-Imanuel Alla mana. Ħalli nitolbu sabiex bħal Marija il-Verġni f'Qajra ta' Nażaret aħna wkoll nilqgħu il-kelma illi saret bniedem fil-ġuf safi tagħha. Ħalli ngħidu flimkien: ismana nitolbuk mulej. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-Knisja sabiex fija ma tonqos qatt il-fidi fil-misteru tal-Inkarnazzjoni illi jiġġedded kuljum fiċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-ommijiet sabiex jilqgħu bil-ferħ id-don tal-ħajja kif laqata Marija il-Verġni Safja ta' Nażaret. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U Alla il-verb tiegħek magħmul bniedem għalina fil-ġuf ta' Marija Verġni offra ġismu bħala offerta li toġbok għas-salvazzjoni tagħna. Għati lill-Knisja tiegħek illi titajjex bl-Ispirtu qaddis tiegħek ħalli fuq l-eżempju ta' Marija hija tilqa l-kelma tal-ħajja u ssir għaddejja umli tar-rieda tiegħek. Dan aħna nitolbuh bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla, il-missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. U Alla li tista' kollox ilqa' l-offerta tal-Knisja tiegħek biex hi li tara fl-ewwel bidu tagħha fit-tnissil ta' ibnek il-waħdini bħala bniedem tiċċelebra f'dan il-jum solenni il-misteru tiegħu bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżuħħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Li biex jitwieled fostna għalina l-bnedmin il-Verġni Marija laqat bil-qalb tħabbira illi inti battila mis-sema. U nislitu bl-imħabba fil-ġuf tagħha bla teba bil-qawwa tal-Ispirtu Santu illi xeħet id-del tiegħu fuqha. Hekk seħħu tassew il-wediet illi inti għamilt lill-uliet Iżrael u d-dinja ħasset illi baġeb li ma bħalu. Ix-xewqa tal-ġnus kienet waslet biex tintemm. Bih il-qtajja kollha tal-anġli ferħana l-dejjem quddiemek iqimu il-kobor tiegħek. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt illi magħhom nifirħu u intennulek. Qaddis,
Qaddis, qaddis, mulej Alla tal-eżerċti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ola tas-smewwiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fil-ola tas-smewwiet. Qaddis tassew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem quddiem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien ser jingħata biex minn rajħibati ħaj il-ħobs, ratt il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla, ħaj il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu qal: ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid illi jibqa' għal dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi tagħna. Salvana into Salvatur tad-dinja, għax bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dam tifkira tal-mewt u tal-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr. Għaliex għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li neħdu sem mill-ġisem u mid-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Arċisqof tagħna Charles, mal-Isqof Joe li qiegħed jgħinu, mal-isfijiet l-oħra u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem fl-imkien mal-Verġni Mqazza, Omm Alla Marija, ma' żewġa San Ġusepp mal-Apostli u mal-Qaddisin kollha illi jgħixu fi ħbiberija miegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel illi magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missi li tista' kollox fl-imkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ħuti ejjew nagħmlu l-qalb u fl-imkien u b'konvinzjoni ħalli ngħidu fl-imkien missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun dak li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la tħallinix naqgħu fit-tiġrib iżda ħlisna minn kull deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fil-ħniena u fit-tiba tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġġija tas-Salvatur tagħna, Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna il-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem. Natikom is-sliem tiegħi. Tħares lejn dnubietna. Ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li inti trid fija, inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin.
ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja atina il-paċi. Danu l-ħaruf talla, danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Wettaq mulej il-fidi tagħna fil-verità tal-misteri tiegħek. Aħna nemnu illi jibnek imnissel minn Marja Verġni u tassew Alla u bniedem. Atina li bil-qawwa tal-qawmin tiegħu mill-imwiet illi bih ħadna is-salvazzjoni ikun jistħoq ilna naslu fil-għena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Imbirku l-mulej. Idroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji sibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Grazzi tal-li naqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb.
F'isem tal-Missier u tal-Iben tal-Ispirtu Santu Amen. Ħalli nofru dan ir-Rużarju għal bżonnijiet tal-ommijiet kollha u b'mod speċjali dawk l-ommijiet il-ġodda. Alla tagħna smat talb tagħna fit-texejna waqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santisma uri li inti jomna għalik ismat talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern u ħul-ġenna l-erweħ kollha, b'mod speċjali lil dawk illi l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Niftakru fl-ewwel misteru minn tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabba lil Sittna Marija li kellha tkun omm Alla. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun dak li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzjant mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzjant mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzjant mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzjant mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzjant mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzjant mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzjant mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzjant mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzjant mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzjant mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Naħsbu fit-tieni misteru minn tal-ferħ meta Sittna Marija marret iżżur lill-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun dak li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzjant mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzjant mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzjant mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzjant mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzjant mimlija l-mulej miegħek,
imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzjant mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzjant mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzjant mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzjant mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Niftakru fit-tielet misteru minn tal-ferħ, it-twelid tas-Sinjur tagħna Sidna Ġesu Kristu f'Betlehem. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun dak li trid int kif fis-sema jgda fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzjant mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzjant mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzjant mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzjant mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzjant mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzjant mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzjant mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzjant mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzjant mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzjant mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Niftakru fir-raba' misteru minn tal-ferħ, meta Sittna Marija flimkien ma' San Ġusepp ippreżentaw lil Ġesu fit-Tempju. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun dak li trid int kif fis-sema jgda fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzjant mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzjant mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa
u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Niftakru fil-ħames u l-aħħar misteru minn tal-ferħ, meta Sitna Marija flimkien ma' San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dutturi. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun dak li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għaffrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier
u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slim għalik Sultana, tal-ħnina ħajja ħlewwa u tamatana. Islim għalik, lilek inajtu, għaliex aħna t-turuf nagħtu li teva. Lilek nitnedu, aħna li nibku nolfqu f'dan il-wid ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwallejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. U warina wara dan it-trufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek, u ħanina u pija u ħelwa u Verġni Marija. Skont l-intenzjoni tal-Papa, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun dak li trid int kif fis-sema jikda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzjant mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu għall-erwieħ tal-purgatorju, għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, id-dawl ta' dejjem jiddililhom, jistrieħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena, mulej ħniena, Kristu ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, mulej ħniena, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu il-qattal btana, Kristu il-qattal btana, Missier Eternalla, ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spirtu qaddis Alla, ħenna lina, Trinità qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, ta' Kristu, itlob għalina, mill-Knisja, itlob għalina, tal-ħniena, itlob għalina, tal-grazzja t'Alla, itlob għalina, u xebba, itlob għalina, mit-tama, itlob għalina, li żjed safja, itlob għalina, li żjed nadifa, itlob għalina, bla teba, itlob għalina, li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, tal-aġeb, itlob għalina, tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, ta' min ħalaqna, itlob għalina, ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok aqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħniena, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tiba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' lavorju, itlob għalina, dar tad-deb, itlob għalina, arka tar-rab tal-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kewkba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, kien tal-midimbin, itlob għalina, faraġġ tal-migranti, itlob għalina, faraġġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, Sultana tal-Anġli, itlob għalina, Sultana tal-Patriarki, itlob għalina, Sultana tal-Profeti, itlob għalina, Sultana tal-Apostli, itlob għalina, Sultana tal-Martri, itlob għalina, Sultana tal-Konfessuri, itlob għalina, Sultana tal-Verġni, itlob għalina, Sultana tal-Qaddisin kollha, itlob għalina, Sultana mnisla minn l-ewwel teba, itlob għalina, Sultana mtella s-sema, itlob għalina, Sultana tal-Rużarju Mqaddes, itlob għalina, Sultana tal-Familja, itlob għalina, Sultana tal-Paċi, itlob għalina, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, aħfrilna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina qaddisom Alla, biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk illi ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin midwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem. Dan aħna nitolbuh bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu
San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida kun inti l-għajnuna tagħna kontra il-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa u inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa' bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u lill-ispirt il-ħżiena l-oħra illi jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe, slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. Amen. San Giuseppe, itlob għalina. San Bastian Martri, itlob għalina. San Turrokku, itlob għalina. San Pawl Missirna, itlob għalina. San Publiu, itlob għalina. San George Preka, itlob għalina. Beatu Nazju Falzon, itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk illi nqimu l-misteru tal-ġisem u tad-dem tiegħek, hekk illi nħossu fina bla qiegħda dak ir-riq rebħitilna il-fidwa tiegħek, inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbir Omm Alla, Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakolata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Giuseppe arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.